Intlaqa b'mod pożittiv l-appell tal-Prim Ministru Joseph Muscat biex fit-tmiem il-ġimgħa il-Maltin jiċċelebraw bħala poplu wieħed il-kisba tal-indipendenza. Nħeġġeġ lil kulħadd biex fil-festi tal-ġimgħa d-dieħla ta' nhar is-Sibt u ta' nhar il-Ħadd illi ġej ikonna biss żewġ kuluri f'moħħna. U l-kuluri mhumiex il-blu u l-aħmar, imma l-kuluri huma l-abjad u l-aħmar tal-bandiera nazzjonali. Il-professur Henry Frendo, storiku li riċerka u kiteb ħafna dwar il-perjodu tal-indipendenza, stqar li bħal ħelsien u r-Repubblika l-indipendenza hija tal-poplu kollu. Illi għal-okkażjoni bħal din ninsow xi divergenzi u xi nuqqas taqbil li seta' kien hemm fil-passat u niċċelebrawha bħala poplu wieħed kif fil-fatt qal talab il-Prim Ministru u l-indipendenza ta' pajjiż hija xi ħaġa tant importanti u xi ħaġa li ħadmu għaliha kemm il-Partit Nazzjonalista u kemm il-Labour Party. L-opinjonista Robert Musumeci sostna li huwa importanti li wieħed jifhem l-isfond storiku ta' din il-ġrajja, ġrajja li gawda minna kulħadd. Minkejja illi dinja ġrajja illi b'xi mod jew ieħor dejjem kienet almenu tradizzjonalment karatterizzata ma' partit partikolari, naħseb dan il-poplu issa wasalna fi żmien fejn għandu iwieġeb għas-sejħa tal-Prim Ministru attwali fejn għandna verament f'dan il-kuntest niċċelebraw din il-ġrajja bħala ġrajja ta' poplu wieħed għax wara kollox kien il-poplu kollu illi ibbenefika minn din l-indipendenza illi rridu niċċelebraw fil-jiem li ġejjin. Tal-istess ħsieb l-avukat Chris Cilja li wkoll jemmen li l-attivitajiet tal-indipendenza huma tal-Maltin u l-Awċin kollha u mhux ta' nofs poplu jew partit wieħed biss. Dawn mhumiex festi ta' partit jew ieħor, iżda huma l-festi tal-poplu Malti u Awċi kollu. Għal ħafna żmien sfortunatament dawn l-attivitajiet kienu jiġu iċċelebrati b'mod partiġan donnu li xi festa jew oħra xi anniversarju jew ieħor huwa proprjetà ta' partit u mhux ta' poplu sħiħ. Chris Cilja sostna li bil-mod kif qed jorganizza dawn iċ-ċelebrazzjonijiet il-Gvern qed iwettaq il-wegħda li jaħdem biex Malta jkollha poplu maqut.